لك ما انا نستو نيدو داوني دي ساشور تاتينا انكا باريري كيف انكا نستو نزيدو فتيت انكا الفولوم تال ازرċizzju تانا انكا ماتول الجورنات ابا فاريت سمبلي شيش كل تان ممشال في تعمل افاريت تبارا منا ونج بيلا ديكي كل لا تاجي فيري اللي تريد السيب انتي يا سيستيما اللي تكون توتاليك اما اللي تعملها تاسبيس عش من هاي ما يكون ام ديكي تشيرتو كونتينويتا وما يصال شي قلون في الفات فرس لها يكون هذا البريود في تتويف اينا الصيف اشتاقت نعمل دا شي تا راوند اب تاشانا نعملو بيش لفاي تبقى وديين كيف سوبوست U allura fis-sajf it-tina rasna ħafna minna. Kif nibdew noħorġu għax tas-sajf, tibda tgħid mamma mija, ifhimni, ikollok daqsxejn biżejjed li s-sajf huwa l-għaddu tiegħek ħanidu kif hija. Ekku anke din isma'ħal aktar minn għandt minn mur il-baħar. Għal minnu konxju, għax hawn mhux konxju. Ekku, minnu kuntent, jiġifieri why not? L-unika problema tkun imbagħad is-saħħa. Jiġifieri aħna tajjeb il-nkoll la self-esteem u għalidejjem, rilevanti minn kif nidru. Immaġi li dik isa tkun dik ix-xi ħaġa li tatti il-problema x'inhi u l-problema hija s-saħħa. Jiġifieri jekk aħna ma nidrux sibna minkejja li aħna kuntenti. U mbagħad jiddependi x'tip ta' obeżità, ġifieri ftit kilo. Gradi differenti. Jgħaddu, żvera, u forsi jiġi ġurnata li kilt iktar minn ġurnata oħra ma li mbagħad taqbad rutina li tibqa' tiekol mingħajr waqfin u tibda tara l-miżin tiegħek jew anke sans it-traqas jeżisti għalik il-miżin u tibqa' dejjem iżżid hemmhekk għandek problema għax kif qed tajjeb inti kif taqbeż ċertu wetta mbagħad il-problemi jiġu waħidhom. Pereżempju problema ta' pressjoni tiġi waħida qisha, problema ta' kolesterol, kważi kważi qisha xi ħaġa li taċċetta kif tara il-50 jibdew ġejn dawn it-tip ta' problemi. Allura inti ulteriorment jekk inti m'intix qed ikaż dawn il-problemi aktar ħajeskalaw. Però jien ħidu l-maġġoranza li bniedem anke jixtieqhom rutina ta' ftit eżerċizzju kuljum. Isħana jaf tal-ek ftit qalbek, però mbagħad nirreplejsjaw blaw ma xa għandna law ma kollox. Mhux hekk ara, l-importanti Mariża illi inti issib dik ix-xi ħaġa li mhux biss tieħu gost tagħmilha di vera importanti. Però li ħadd tagħmilha b'mod regolari. Mela konna titkellmu ftit fit tal-ħinilu jiena u inti, illi inti għandek ċertu eżerċizzju li tħobb tagħmlu ċertu ħin tal-ġurnata. Jekk dik is-sistema miegħek taħdem u lilek qed tagħtik ir-riżultati, l-Amerikani jgħidu do not change a winning course. Inti għalfej għandek tibda l-iżjemel jekk daqed terbaħ bih, pereżempju. L-istess ħaġa aħna, jekk aħna qed inġibu riżultati li nixtiequ, tibdilx dak li qed jaħdem. Imma l-maġġoranza tagħna nafu wkoll mar illi dejjem qed infittxu dik ix-xi ħaġa illi ħanamlu għax il-problema għadha hemm. Għax jiena jgħaddik hemm jgħaddi xhur qed inħossni mwaħla. Nisma' ħafna, nipprova x'nipprova, mhux qed nagħmel progress. Fil-fatt kont se jsik din mistoqsija, jien inħobb ħafna nimxi, però għalkemm nimxi, ma narax ir-riżultat li nixtieq. Ġifieri fis-sens x'għan nagħmel allura nwaqqaf il-mixi nibda l-eżerċizzju. Il-ġisem vera jidra meta inti tieħ l-istess rutina ta' eżerċizzju din hija vera. Ara, il-mixi għall-moħħ huwa tal-ġen, vera eżerċizzju tajjeb biex tirilassa, biex taqta' kollox sewwa. Imma meta jiġi biex jidħol il-fetlos imbagħad ġifieri biex ineħħu dak innaqra xi ħamżejjed, tajjeb, li inti ġismek jibqa' jagħmel l-istess ħaġa kif qed tajjeb inti jidra. U ma jibqax jagħtik riżultati. Daqs jisna qed ngħidu, illum ħafna tfal qed jispiċċaw l-iskola jekk ma spiċċawiex nhar il-ġimgħa jew forsi nhar il-ġimgħa li ġej mar. U jekk daw it-tfal issa għandih jibqgħu l-istess sena, jirrepetu l-istess suġġett, l-istess materjal, mhu ħajtgħallem xejn. Tgħid li imma qed jagħmel revision tal-li tgħallem għax kważi nesa kollox fis-sajf. Vera, però ma tgħallimx xi ħaġa ġdida żgur għax irrepeta l-istess affarijiet. Mela billi ġisimna aħna nibqgħu nagħmlu l-istess rutina, mhux ħanagħmlu ħsara. Però l-progress ħajkun imwaħħal. Allura x'sabu l-aħjar Mariża? Illi dak it-tip ta' sistema li nużaw dejjem nintensifikaw għax ftit iktar. Mela pereżempju, jekk inti llum tmur timxi siegħu nofs, mhux se ngħidulek isma' ibda mur imxi satejn l-ideali, ejja ngħidu li inti xorta żomm dik is-siegħu nofs, ħa nesaġerawha. Issa ħafna nies naf li ġaqgħet jaraw jgħidu siegħu nofs. Ejjiena pereżempju 3 mili nimxihom easy. Ħames darbit fil-ġimgħa imma ma narax ir-riżultat li nixtieq għalhekk qed nistaqsik. Għax naħseb hija xi ħaġa komuni li kulħadd jgħaddi minn ġifieri. Speċjalment meta taqbeż ċertu età, iktar kemm tikber, iktar tibda tħoss l-differenza m'intix qed tagħmilha. Pereżempju jiena meta kont iżgħar kont nagħmel dieta, kont ninżel 2 kilos fil-ġimgħa easy. U għaskon nikolli kelli nikolli l-lum, ġifiri kont inbati inqas, l-lum inbati iktar. Bħala palike. Ġifiri xin il-sistema iktar kem tikber, tibdel ftit forsi l-eżerċizzju, bħala ikel ukoll. U min jgħidlek pereżempju tibqax tikol l-istess. Għamel ġurnata tieħdaq xejn iktar karbohidrat, sumbat la dattijulux. Taqbel magħhom dawn it-tip ta' sistemi? Sistemi hemm ħafna, u hemm ħafna illi jaħdmu.
U l-aktar li ħajkun importanti li dik is-sistema li aħna nsibu li taħdem, illi li toġobna però, għax hekk ma tkunx toġobna m'aħniex ħanżommuha. Mela hemm min jgħid li jiena taf x'għamilt hi, għamil ġimgħa nieħu ħassu ta' dam u nżilt ta' u nżilt, alright nżilt. Imma timmaġinak is-sostnija. L-ewwel nett għall-kuntentizza tiegħek normalment le. Number two, illi ġismek xorta anka jekk inexxilek tissapporti xorta qed tagħmel taħsara milli ġid. Għax ġismek għandu bżonn nutrijenti oħrajn mhux dejjem ħassu ta' dam biss. Apparti minn hekk il-ħassu ta' dam qed jagħtuk vera ftit kaloriji. Mela qisek il-karozza tiegħek għandha bżonn b'40 euro petrol fil-ġimgħa u inti tiegħek b'4 euro. Da kif ħadd kampa, kif ħadd aħdem? Allora xi darba oħra dik ħadd waqgħa. For short term tista' tagħmilha, ħadd iddejjaq żgur, jiġifieri. Oh, xorta anke fi short term hemm ċertu perikli ta', jiġifieri da mhux l-ewwel darba li jkun hemm nies li jispiċċaw l-isptar biex isturdament. Hemm min ġifieri anke baqa' dieħel b'accident għall-karozza. U qed infis-sajf importanti li nagħtu każhom dawn l-affarijiet għax is-sħana tista' wkoll kif ukoll qegħdin nitkellmu ma' Elena tbax il-pressjoni. U nuqqas ta' ilma. Hemm sfortunatament idea f'ċertu nies illi inqas ma nixrob. Inqas se jkolli water retention, jiġifieri inqas ġismi ħajżomm ilma, però dik hija ħrafa totali, għax sabu li iktar ma tixrob ilma, iktar ħadd itnaddaf mill-ilma l-ħażin jekk nistgħu ngħidu hekk, jiġifieri raġuni oħra għalfejn dak li l-mar tibqa' qoli u anzi jogħla aktar fis-sajf. Jiġifieri min jgħidlek jiena nixrob l-ilma u nħossi qed ineffaħni. Mhux il-każ. Din hija xi ħrafa. Jista' jkun li jneffek temporanjament, li inti tant xrobt illi qed tħossok mimlija, fajn. Però dik mhix xi ħaġa li inti ħadd tibqa' biha għassijat. Forsi ta' meftit tal-minuti imbagħad warrajt. Il-ġid li għamel l-ilma huwa infinit. Jiġifieri l-importanti anzi li fis-sajf inżiduh, number one. Kont se nasal għall-punt importanti. Illi jekk inti pereżempju Mariża weħilt tajt illi jiena f'dissija u nofs li qed nagħmel, qed nieħu pjaċir, qed nirilassa, imma żaqqi qed nara illi baqgħet l-istess. Fil-fatt, kun xed importanti ma jkunx illi inti żżid il-ħin, però li żżid l-intensità ta' dak li qed tagħmel. Mela fil-fatt kien hemm l-ewwel stampa grazzi lir-reġija li jurilna l-ewwel, mistoqsija komuni hija isma' 30 minuta spiss hemm reġa' ġabilna. Jew xi sija nofs u mhux spiss. Mela jiena aħjar nagħmel 30 minuta u regolari milli nagħmel pereżempju sija nofs darba fil-ġimgħa, darbtejn fil-ġimgħa. Għax hemmhekk m'hemmx kontinwità. Il-ġisem irid regolari kwalunkwe ħaġa li qed jagħmel. Ma nistax ngħid nhar ta' tnej għax il-bieraħ kont barbecue tiex kemm tħanżirt, nar ta' tnejħa noqgħod attent u nippretendi li ħanikkumpensa. Tajjeb, ta' ġimgħa sħiħa. Jiġifieri inti tiddoqgħod dejjem illi jisma' li ħanagħmel jekk ħanagħmlu sew irid isir b'mod regolari. Jista' jiena ikolli barbecue fil-weekend, nista' jiena jkolli l-festa nieħu żewġ drinks klieta erba', però il-qija tal-ġimgħa irrid nara illi l-maġġoranza qed nagħmel l-affarijiet li huma l-aħjar. U dak se tkejjel inti mbagħad ir-riżultat, ħadd tkejlu bil-mod kif tħossok. Għax jekk inti għal-mod tal-kelma, jisek ġimgħa wara ġimgħa dejjem tħossok mimlija, minfuħa, il-ħwejjeġ mhux qed jiġuk, ħaj tisma' hi. Xi ħaġa mhux qed nagħmel sewwa żgur, għandi bżonn nirranġa xi ħaġa żgur, tajjeb. Imma jekk inti jien naf kull ġimgħa tgħid ħaj tisma' qed ikolli ndaħħal toqba oħra fiċ-ċinturin, dal-ħwejjeġ qed jiġuni kbar, qed nara niżaq qed tiċċatja, mela dak li qed tagħmel qed jaħdem. Jekk mhux qed jaħdem, ara inti għandekx bżonn niżżid l-intensità tal-exercise, mhux il-ħin. Di għal żewġ raġunijiet Mariża. Per eżempju, jekk qed timxi tagħmel ftit jogging u terġa' timxi ftit ieħor, per eżempju, tintroduċi ftit jogging. Diġà aħjar. Hemmhekk diġà għamilna pass. Għax inti żammejt l-istess ħin, però għamiltu daqsxejn iktar tqil. Mela tajt il-ġismek iktar x'jagħmel, allura jaħraqlek iktar x'aħam. Xi ħaġa oħra meta inti tiekol wara l-eżerċizzju tagħmel differenza? Dak huwa l-aħjar ħin li tiekol, Mariża. Jiġifieri jekk kienha sejra mixja, l-aħjar li nlesti li kell immur u xi niġi lura xawer u nikol. Ġisimna wara l-exercise l-aktar li jkun kapaċi jagħmel użu tajjeb milli kelli ntuħ. Tajjeb jiġifieri dik ħrafa oħra. Le, wara d-disa ma nikolx. Issa jekk inti kilt kollox matul il-ġurnata u tajt isma' kċina magħluqa, dik ħatejnek għax ħatej daqshekk tħanżirt u naqart, all right. Imma jekk inti għadek ma tantx kilt biżejjed matul il-ġurnata, billi ħadd ikol wara d-disa, mhux se jiġri xejn ħażin. Da bħal dejjem qed nitkellem bon ġenerali. Għax jista' jkun hemm kundizzjonijiet mediċi li minħabba fihom anke t-tabib jgħidlek isma' evita li kell wara ċertu ħin, hemmhekk dak sor joħra. Tajjeb ġifieri ma rridx min forsi qed jarana jgħid għax dak taf x'qalli illi ma rilevanti le. Ġifieri ġisem għandu bżonn intake ta' ċertu ammont ta' kaloriji, karboidrati, proteini, jekk intek ma ħadthomx u inti sar il-ħin xorta tista' toħodhom. Għandek bżonn toħodhom bħalissa dejja l-World Cup Mariża. L-iktar naħseb irġiel fit fid-dinja fost l-oħrajn ikunu dawn il-footballers.
Illi daw jekk ħajjelabu fil-għaxija, fit-tminja per eżempju, għallu l-logħba tispiċċa fl-10, mhux ħajdu s-sali. Sitta katejli nogħdu quddiem it-television niklu. Dik istanza mu wkoll. Imma bħalissa kulħadd igerrem quddiem it-television. Issa dik ħaniġi għalija jekk ninsija fakkarili. Mela, daw mhux se jgħidu isma' jiena wara l-10, mhux se nikol, għax inkella ħa nitqawwa, mhux il-każ. Anzi huma għandhom bżonn biżejjed ikel biex number one l-għada jqumu tajjeb, mux jqumu jisom għalaw xie dam dima tajba, għax il-ġisem ikun ħabattikata tajba tajjeb. U għapparti minn hekk huma jridu illi dik iċ-ċertu glycogen jgħidulu, jisu zokkor fil-muscles, illi huma ħarqu, irdu jirreplejsjawh. Inkella daw hemm ċans li jibdew jitilfu anka mill-muscles tagħhom. U nistgħu nimmaġinaw kemm futboler kitlef is-saħħa tiegħu kemm ħajkun deboli anka waqt il-logħba, però ħammorru għal xi ħaġa aktar tot tan nies kifet insemmu li naħna naraw il-World Cup. L-għar ħaġa li nistgħu nagħmlu Mariża li nieħdu l-ikel magħna fuq is-sofan. Għax inti waqt li qiegħed iffukatta fuq il-television li qed tara, laqgħa se tinduna x'inti tagħmel. U b'daqqa waħda forsi ta' għajma jma saqqi, kemm kilt, għajma x'għamilt, tiġi l-għada. Nerġa' nieħu l-oġġetti miegħi fuq is-sofan nerġa' nagħmel l-istess kummedja. U għalfejn insejħilha kummedja. Għax importanti ninduna aħna minn fejn qed nagħmlu dawn l-iżbalji. Inti qed tagħmel dan l-iżbalji mhux għax ma tafx inti tiekol. Imma x'tant inti aljenata quddiem it-television, laqas il-moħħok qed jirreġistra. U dak huwa l-iktar mod faċli ta' kif intelaw kalorji għad-dor. Jiġifieri ħażin pereżempju jekk għandna programm favorit tagħna nogħdu niklu waqt il-programm, jiġifieri importanti nikkonċentraw fuq dak li qegħdin niklu. Jien nifhem xi tkun ta' soltu jgħiduli pereżempju jien ħaġi li għamiltha wkoll kolli ħabtiet xi ħaġa hekk isu m'għandix quid fidi, kolli bżonn xi ħaġa. Mela, hemm ħafna affarijiet tista' tagħmel. Inti tista' pereżempju tgħid tagħmel bela tiegħek. Mela qed nieħu dik xi ħaġa jiena sħuna, illi apparti li qed tikkalmani, għal kemm mitgħaddaħ din il-ħaġa, qed tikkalmani u fl-istess ħin bela tiegħek qed tagħtini l-enerġija. U għandek ukoll pereżempju affarijiet bħal yogurt se tagħmilhom fil-friża tutilizzhom flok il-ġelat. Rosi. Jiġi fil-flotti mqatta għandek ħafna affarijiet tista' tagħmel. Definitely. Anke pereżempju in-nibbles għaw pereżempju tuża ċertu dips li tagħmilhom inti bil-yogurt u tuża pereżempju il-karfus, il-bastun tal-karfus, tsunnarija nejja maqtuha, flok toqgħod tagħmel ħafna gallett u affarijiet. Jekk inti għandek bżonn tiekol naqbel ħafna mejja. Jiena dejjem inħobb ngħid min ikun personali ikol inutli toqgħod tgħidlu isma'. Kull il-ħassot ta' dam, għax m'intix ħassolvi l-problema. Trid ittih l-istess ammont però b'inqas kaloriji. Xi ħaġa xtaqt insaqsik rigward il-muskoli. Iva. Meta nikbru aħna. Tismaha ħafna din, il-muskoli bdew jonqsu. X'jiġri fil-ġisem tal-bniedem? U abbott naturali illi l-ġisem iktar ma jikber, iktar anka ċertu hormones jibdew jinbidlu speċjalment fin-nisa. Mela hemm min isemmi li jiena għaddejt minn hysterectomy pereżempju dik ħataffetwak. Hemm min ikollu hormonal changes, ngħaddu mill-menopawza, tajjeb. Però iva anka l-ġiel, kemm l-ġiel u kemm in-nisa ġifieri, meta inti tikber b'mod naturali tibda tnaqqas il-muscle tone, il-muscles, it-toning tiegħek. U dak li jwassal huwa bħal żurżija. Illi iktar maħna ninżlu mill-muscle tone, iktar ħanolew mix-xaħam. Għax dawn jaħdmu kontra xulxin. Tajjeb jiġifieri diffiċli ħafna li tara bniedem li huwa muskulat u fl-istess ħin oħxon. Hemm min jgħid li ma jinġi li nara dawn il-bodybuilders pereżempju immuskulati ħafna u minn fuħin, però dak ikun ilma. Dak huwa suġġett ieħor li mhux ngħidkellmu fuq illum. Tajjeb, u ma jkunx l-ilma għax xorbu ħafna ilma, jkun ilma li ġejji minn affarijiet differenti biex niftehem u ma insomma dak suġġett ta' parti. Li tgħid inti vera min ikun mus aħna ngħidu biex isna nattu li l-anfusna nattu d-nubit, nejdu moda għal muskolu maċa tider, għax għanna xaħam u jgħet xaħam għet jihu over. Ma fil-verita, il-muskolu jibda il-kelma it shrinks bil-Ingliż. Bizmin, il-bizmin. Bla dubju ta' xej. U mux bizmin biz. Is-saħħa tibda tanqos u anka il-muskolu fih nifsu. U anka jekk inti ma tużawx, ġifieri, ġismek jekk inti ma tagħmel ċertu exercise fejn qed tuża dawk il-muscles, tajjeb, il-ġismek qed tagħtih il-messaġġ. Isma, jiena l-muscles m'inhiex bżonnhom. U ġismek ta' magna, għax u xinuwa magna, effiċenti li ju, jgħajtina għax mandiġ bżonnaw, għanna xjalem. Issa l-body mass index, dak it-test, dak jindika li kem għandek xaħmu kem għandek masil? Il-body mass index huwa kalkolu ta' kemm inti twil, allura kemm l-aħjar tkun peace, city range, għajdek l-aħjar tkun bej daqsek u daqsek peace. Pero dak huwa aktar in terms ta' saħħa. Iġifieri aħna nistgħu nkunu overweight. Kif, believe it or not, u maħafna mill-footballers illi anka qed jilabu l-World Cup, jitqisu overweight. Għed li overweight, dak għasandu zaq, kif jistajku. Għax il-BMI ma jimpurtaħx minn fejn ġej dak il-pis. Allura, kif l-aħjar nitkejlu tassew Mariża? L-aħjar naraw kemm għandna xaħam. Percentaġġ ta' xaħam f'ġisimna. Iktar minn li kemm niżen? Ġifier ta' persuna A u persuna B
jistaw kollom l-istess tul u l-istess pace. Pero jidru totalment differenti. Għax wieħed per eżempju 40% ta' ġismu ġej minn xaħam u lieħor 14% ta' ġismu ġej minn xaħam. Allura kif sa' timmaġina, mhux biss id-dehra manka s-saħħa hija totalment differenti. Għax aħna jekk iktar minn normalment terz bej wieħed u ieħor ta' ġisimna ġej minn xaħam, inkunu f'daqsxejn ta' periklu. Nibdew nilagħbu man-nar bħal pressjoni, mar tal-qalb, kolesterol, heart disease, anka sabu, tajjeb ġifieri ġentament anka kien hawn il-billboards, illi 40% tal-kanċer huwa relatat mal-istil tal-ħajja li ngħixu. 40%, erba minn kull 10 mhijiex xajta. Jiġifieri inti iktar ma tilab man-nar, iktar ma inti tmur għal għażliet ħżiena b'mod regolari, iktar ħataqa'. U fis-sajf, għalhekk nixtieq anka wasal dal-appell illum, naf li nkunu mistednin kullum kien. Festa, barbecues, get together, minn kollox. Kemm importanti illi mill-ewwel aħna nissettjaw boundaries jgħidulhom, limits. Illi jiena ngħid isma, jekk jiena dil-ġimandi erba' avvenimenti, wieħed minnhom tgħidx ta' oħti, mela naf li ħanisgara naqra iktar. L-oħra pereżempju ħaniltaqgħu it-tfajliet illi konna l-iskola 25 sena ilu. Għandi għalfejn ikol daqs it-tgħidx ta' oħti. Għandi jiena għalfejn pereżempju nordna xi pizza kbira. Jiena ma nistax xorta mmur dik l-ikla u nażel ikel u mhux ieħor. Ħanerġa' ngħid, mhux qed ngħid it-tgħidx ma nikol xejn. U meta niltaqa' ma' sħabi l-antiki ma nikol xejn laqqas, qed ngħid illi jiena nażel avveniment fejn fih nieħu pjaċir bħalli kieku qisu dat-tgħidx qatt mhu se jerġa' mmur ieħor bħalu, alright? Mhux tal-imod illi niżvoga ta' kemm li nipprova nagħmel progress u nikol niffanga, mhux dak li qed ngħid, imma niftakru li huwa t-tgħidx toħtok, allura titgawdih tajjeb. Però mbagħad, fl-oħrajn, żomm il-bilanċ. Għajt per eżempju jiena ħanikol qabel ma' mmur hemmhekk, ħalli wans li qiegħda hemm noqgħod ħafifa. Nieħu xi ħaġa żgħira. Tiex tista' tagħmilha? Għaliex tirrifjuta speċjalment finger foods u għaktis, però fuq mejda li kellu huwa mod ta' kif wieħed jissoċjalizza wkoll. Allura importanti li pereżempju mmorru għal starter f'lokal main course, pereżempju jekk għandu għaġin. Pereżempju tgħid jiena mhux ħanħu salada fimni. Tgħid ħanħu għaġin. Mmur għal starter f'rok tieħu l-main. U di dawn l-exercises. Itlob patata l-forn flok patata chips. Jiġifieri u jew inkella biża toħodix. Illum sal illum m'għadhomx jagħmlu lek il-patata mal-plat titwilek on the side. Jiġifieri jofrilek kważi trittek jew hekk. Mhux hekk. U apparti minn hekk Mariża, da qed nagħmluh mhux biex aħna nissawtu ta'. Għax hawn min jgħidlek mhux għandhom il-ħajja u nifmek. Però sfortunatament ħafna min-nies jibdew id-dieta wara li jmorru għand it-tabib ikollhom ċertu wettaw it-tabib jgħidilhom oj għandna l-problema u għandek il-pressjoni olijtlek, għandek il-kolesterol, għandek il-vini miżdudin, mur imxi kuljum u għamel id-dieta u mbagħad hemm titqleb ħajtek rasa l-isfel. Allura dak ikun imbagħad punt Mariża li jkun too late. Hemmhekk inti flok ma tibqa' blażla isma' x'nagħmel hekk jew hekk. It-tabib jgħidlek isma ħajkollok tieħu dawn il-mediċini, ħajkollok alla ħajs qatt tagħmel dawn l-operazzjonijiet u letteralment kważi l-ballun li titliftu minn saqajk. Issa jkollok toqgħod għalli għandek, ikollok bil-fors tgħaddim il-proċeduri tal-mediċini. Mela jgħinax ħan appella għal dan is-sajf. Ftit regoli żgħar. Number one, sib nofsija regolari u għamilha nofsija intensiva. M'għandekx għalfejn sejgħu nofs kuljum, imma dik in-nofsija tlieta erba' darbiet fil-ġimgħa ħa taħdem tal-ġen għal-mod kif tħossok u għal-mod kif tidher. Number two, l-inqas priorità li ħatati ħajkun li t-sokkor. U jekk jista' ir-reġija jimxi li għall-istampa li jmiss, emmu, kont anka fil-passat, meta anka kien hawn Alfred Mariża, illi konna minna pjan flimkien ta' xi rridu nagħmlu biex innaqsu it-sokkor. Fejn konna tkellimna li inti għandek ġimgħa minnhom ħa toqgħod attenta li tellimina it-sokkor li tixrob. Mela prova evita l-cocktails. Ħafna mbit, eċetera, eċetera. Mbit u koll, għax fih t-sokkor mbit. U koll, bladu bladu. Għax nejdu soft drinks, imma l-mbit fih ħafna t-sokkor mbit. U għet nuża l-kelma evita, pero fil-verita għet niprofa najt jena ikkontrolla kem tiħu, xini raġuni. Illi it-sokkor li jinti t-ixrob u għal-aktar t-sokkor li asħat induna kem għet tiħu minnu. Tajjeb, u għet najtak u koll, għax bħal kolunkwe vizzju ieħor, ikollu bżon periodu sakem noħorġu mis-sistema tiegħu. Jiġifieri aħna ma sawx ngħidu ħanaqtaw qomt filgħodu qtajtu hemm dawk il-ftit li jrid nexxielhom. Però normalment ikollna bżonn nibdew innaqsu qabel ma naqtaw kompletament. Bħal pereżempju flok ma nieħu flixkom birra kuljum, nieħu flixkom birra tliet darbiet fil-ġimgħa għall-mod tal-kelma. Konna tkellimna wkoll illi mbagħad ħanimxu biex innaqsu biżmien ħalli mbagħad anke nelliminaw gradwalment l-ikel illi ġej minn sokkor bħal ngħidu aħna il-pasti.
il-gatos, il-kejkijiet, ħanerġa' ngħid x'għandna mill-ħajja minn jgħidli. Fittu mat-te, pereżempju, ma' kull bela teridu nagħmlu l-gallettina. Again, ir-regolarità hija problema. Għax darba kultant ma jimpurtax kif qed tgħid inti. Komux hekk, jiġifieri anke daw anke dawn l-atleti. U nabbużaw anke biex sugar free biscuits se ħanejduha straight, jiġifieri kulħadd għax daw sugar free wieħed. Dawn l-atleti ċelebraw bix-xampanja, maħxinux daqqadaw, imma b'mod regolari jagħmlu l-affarijiet li ħajjinuhom u ta' kultant jalqu għajn waħda. U mbagħad importanti wkoll illi kif qed ngħidu ħafna drabillum nibqgħu nirrepetuha dik il-ħaġa. Mhux ngħidu isma jien għamilt għall-ġimgħa waħda. Tajt dak id-drinks li kif fihom it-sokkor u mbagħad qisu qatt ma kien xejn. Għaliex? Għax saħħitna hemm wara repeat, go back, repeat, repeat. Saħħitna ma tiddependix minn x'nagħmlu f'ġimgħa waħda imma x'nagħmlu ta' spiss. L-aħħar mhux l-inqas hekk jista' jurina anke l-aħjar video, l-aħħar stampa sorry, aħtaf kull ċans biex titċaqlaq. Mela jekk inti it-tabib jgħidlek evita t-taraġġ, mod. Imma hu min jgħidli sma jiena ta' fil-fejn ma jitlax it-taraġġ naqbad il-lift. Għax smajt illi strapazz nitla t-taraġġ. Jekk inti għamilt xini replacement għandek xi inġeris fil-koppa iva. Imma mhux għax it-sija tiegħek pereżempju għalura. Aktar il-pis aktar tħossu hi biex it-taraġġ. Mhux għax it-sija tiegħek allura biex tevita t-taraġġ. Ifisser li qed jgħidlek taqbad il-lift għax anzi kull ċaqli għalli tagħmel ħatejnek biex gradwalment inti tkompli titla' fix-xaħam. Mela xogħol tad-dar, taraġġ flok lift, qed nitkellmu fuq pereżempju aħna jien naf anke sempliċement naħdu. Xilja bil-pass flok bil-karozza. Prosit. Tieħu trolli u tixtmur tixtri. Sirna naqra ż-żenin llum il-ġurnata kollha. Nipparkja wara l-bib. Mammur xalla ħares qatt naqsmu tri. Ekku. Matteus, grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom. Anke tal-intijab u s-sajf it-tajb u naturalment dawn huma pariri tajbin li anke nżommuhom f'moħħna. Tajjeb li kultant niżgaraw ftit imma nerġgħu mmorru lura sistema. U jekk tkun jien pereżempju persuna qod ħafna attenta mill-ikel, ħafna attenta nagħmel eżerċizzju u naraw li mhux qed neħdu riżultat, naraw daqsxejn x'nistgħu nibdlu għaliex imbagħad tibda taqta' qalbek iġvera. Grazzi ħafna Matteus, grazzi sajf it-tajb lilek. Lilkom kollha. Ftit iklami eżattament wara jkun mana Dr. Roberta Bella, jekk baw mana.